Eusebio Abela ta' 57 sena nstab ħajja falqa fiż-żona ta' Bulebel wara li kien ilu nieqes mill-ġimgħa filgħaxija. Is-sejba saret tal-ħabta tal-5:30 flaxija tal-ħadd iżda raba tar-raġel għażlu li jitkellmu fil-beraħ fuq il-midja soċjali dwar x'seħħ f'dawk is-sigħat tan terribbli għalihom. Qarib ta' Abela ringrazzja kemm il-Protezzjoni Ċivili kif ukoll l-Assoċjazzjoni tal-Ordni ta' Malta e kif spjega li l-katavru ta' Eusebio Abela instab biss wara li dawn ġew avviċinati iżda fl-istess waqt ġie preċiżat illi l-pulizija kienu ilhom informati bl-għajbin tiegħu 36 siegħa sħaħ. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw illi r-raġel instab mill-Protezzjoni Ċivili wara li kienet indikata żona mill-qraba nfushom fl-inħawi illi kien familjari magħhom Eusebio wara li allegatament ġew ikkuntattjati minnhom u mhux mill-pulizija. Jidher illi r-rapport dwar lejbin ta' Abela twettaq fl-Assa taż-Żejtun fl-10:30 tal-ġimgħa filgħaxija bit-tfittxija fiżika tal-pulizija r-raġel allegatament bdiet tal-ħabta tas-sija ta' wara nofsinhar tas-Sibt. Il-ħadd filgħodu t-siju tar-raġel kiteb messaġġ għall-għajnuna fuq Facebook sabiex jgħinuh isib lin-neputi illi kien nieqes fejn kiteb illi dan kienet jirċievi xi kura medika u li kien vulnerabbli. Huwa kiteb ukoll illi l-aħħar illi ntlamaħ kien fl-inħawi ta' Bulebel propju fejn instab madwar 8 sigħat wara. Sorsi li tkellmu ma' Net News spjegaw illi kien biss wara li ġie ppubblikat dan il-post illi nħareġ avviż ta' missing person għal Eusebio Abela. Ftit qabel ma nstab it-siju tar-raġel għal darb'oħra esprima ruħu fuq il-midja soċjali fejn insista illi ma setax jifhem għal liema raġuni l-pulizija kienu għadhom ma ħarġux ifittxuh permezz tal-K9 Squad jew ifittxu fil-kameras ta' sigurtà. Eusebio Abela eventwalment instab bla ħajja fiż-żona fejn il-qraba indikaw inizjalment. Net News ikkuntattja lil korp tal-pulizija li min-naħa tagħhom qed jgħidu li r-rapport mal-pulizija sar is-Sibt fit-3:30 ta' filgħodu. Il-pulizija tgħidu wkoll li saru tfittxijiet fil-Gżira u l-Imsida minħabba li f'Ġunju kien ukoll irrapportat nieqes u kien instab f'dawk l-inħawi. Intqal ukoll illi minħabba l-fatt li l-korp m'għandux klieb imħarġa apposta sabiex fitxu il-persuni nieqsa kien imsejjaħ l-intervent tal-K9 Unit fih dan id-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex jgħin fl-operazzjoni. Fil-waqt li l-pulizija qalet li qed jiġi esklus is-sem ta' terzi persuni għaddejja inkjesta immexxija mill-Maġistrat Filip Gallia Farrugia.